Inawgurat uffiċjalment il-proġett ta' restawru konservazzjoni fuq it-Torri ta' Xlendi, proġett li tlesta b'investiment ta' 355.000 euro kofinanzjati b'fondi Ewropej. Dan il-proġett jikkonferma l-importanza tal-preservazzjoni tal-wirt kulturali ta' pajjiżna, restawr li se jservi wkoll ta' benefiċċju għat-turiżmu f'Għawdex e kif huwa mistenni li jibda jattira madwar 10,000 viżitatur fis-sena. Issa, it-torri mhux biss qed joħloq valur ġdid f'din lokalità, iżda se jservi bħala attrazzjoni unika f'Għawdex. Kif spiega s-sindku tal-Munxar Damien Spiteri. It-triq kienet twila sabiex wasalna sawn, kellna diversi sfidi u dan huwa riżultat ta' proġett li sewa 355.000 euro. Proġett li seta' jsir ovvjament għax bħala kunsill lokali ħabrikna irnexxielna nakkwistaw fondi Ewropej li ovvjament użajnihom biex irrestawrajna u rrinnovajna dan it-torri. Jiena minn naħa tiegħi ovvjament nistieden il-pubbliku Malti biex jiġi jżur dan it-torri għax verament għandu karatteristiċi uniċi, għandu karatteristiċi mill-isbaħ. U ovvjament bħala sindku tal-Kunsill Lokali tal-Munxar nistqar li nkommess li nibqgħu nagħmlu dawn it-tip ta' investimenti fix-Xlendi, investiment li imur in sintonija mal-ambjent naturali ta' Xlendi mal-karatteristiċi ta' Xlendi. It-Torri ta' Xlendi huwa l-eqdem torri f'Għawdex il-nbena fl-1650 fi żmien il-Grandmask Trull l-Askaris. Matul ir-restawr instabu anke xi affreski illi kienu mottija fosthom tpinġijiet ta' kurċifiss, knisja u gandlieri illi issa ġew ukoll preservati minn restawraturi professjonali. Dawn ikomplu jikkumplimentaw l-istorja ta' dan it-torri li issa li jinsab lura fil-glorja tiegħu se jibda jitgawda minn dawk kollha li jżuruh.